L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna inti l-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li minnek ġej kull ġid, fiċċa kontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bil-ħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jissalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Pawlu, Apostlu ta' Ġesu Kristu bir-rieda ta' Alla u Timotju hija lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, flimkien mal-qaddisin kollha li qegħdin fl-Akajja. Grazzja lilkom u sliem mingħand Alla l-Missier tagħna u l-Mulej Ġesu Kristu. Imbierek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu, Missier il-ħanin u Alla ta' kull faraġġ. U jfarraġna fil-hemm kollu tagħna biex aħna permezz tal-faraġġ li bih Alla jfarraġ lilna inkunu nistgħu nfarġu lil dawk kollha li jinsabu f'kull xorta ta' hemm. Bħalma joktru fina s-sofferenzi ta' Kristu, hekk ukoll permezz ta' Kristu joktor fina il-faraġġ. In-niket tagħna jservi għal faraġġ u s-salvazzjoni tagħkom. U jekk nitfarġu, dan iservi għal faraġġ tagħkom li jaħdem fikom biex ikollkom il-qawwa tissapportu is-sofferenzi li nissapportu aħna wkoll. B'hekk it-tama tagħna fikom dejjem qawwija għax aħna nafu li kif intom taqsmu magħna is-sofferenzi, hekk ukoll taqsmu il-faraġġ tagħna. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajl il-Alla. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Kull ħin imbierek il-Mulej, tifirħu dejjem fuq fommu. Mill-Mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. X'għandru l-kobor tal-Mulej miegħi. Ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-Mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-Mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollu ħelsu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej. L-anġlu tal-Mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej, ħin il-bniedem li jisken fih. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej.
Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien kif ra il-folol Ġesu tela fuq il-muntanja u qgħad bil-qiegħda. U resħu lejh id-dixxipli tiegħu, fetaħ fommu qabad jellimhom u jgħid: ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Ħenjin l-imnikkta għax huma ikunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma ikollhom bwirthom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għax tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu lil Alla. Ħenjin dawk li huma ippersegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Ħenjin intom meta jgħirukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Hekk kienu jippersegwitawhom lill-profeti li kienu qabilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħenjin għal diversi drabi Ġesu illum jirrepeti fl-Evanġelju ħenjin 9 darbiet u fl-aħħar iżid ifirħu u tennew. Dan huwa id-diskors tal-muntanja. U dawn li qrajna llum il-beatitudnijiet, il-bidu ta' dan id-diskors tal-muntanja, meta Ġesu tela fuq il-muntanja u kien hemm folla nies resqu d-dixxipli u beda jgħidilhom fl-Evanġelju tal-lum naqraw il-valuri tas-saltna. Xi fisser dan li qed jgħid Ġesu? L-ewwel nett ifisser li Ġesu jrid li d-dixxipli tiegħu ħenjin. Firri lilna l-koll Ġesu jridna ħenjin. U iridna ħenjin minn issa. Fil-fatt, tolqtok kif hawnhekk isemmi diversi drabi fejn aħna nsibu tassew lena f'qalbna. Imma anki meta jsemmi dak li huma persegwitati, jew inkella jgħirukom, jippersegwitawkom, jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u ta' gideb. Ma jgħidx Ġesu issa portu il għaliex imbagħad il-quddiem tkunu ħenjin. Imma jgħid ħenjin intom, ħenjin. Il għaliex din hija għena li jagħtina Alla. Li jagħtina Alla f'qalbna jekk aħna narfu ngħixu dawn il-valuri tas-saltna u jekk narfu tassew nażlu dak li hu sewwa. Hawnhekk fil-fatt jolqtok kif Ġesu qed jitkellem fuq l-għena tal-qalb, jiġifieri il-ferħ li hu jġib f'qalbna, li hu differenti mill-sodisfazzjon jew pjaċir fil-ħajja. Naturalment, aħna nieħdu gost u ħaġa tajba meta tagħmel xi ħaġa tagħtik sodisfazzjon xieraq jew tu pjaċir, ħaġa sabiħa. Imma Ġesu hawnhekk qed jitkellem fuq xi ħaġa oħra. Mhijiex is-sodisfazzjon għax l-affarijiet imxew tajbin, jew inkella il-pjaċir li tieħu f'okkażjonijiet hekk anke tkun mal-oħrajn. Dawna affarijiet sbieħ, imma Ġesu qed jitkellem fuq il-ferħ
li ikonna f'qalbna li jagħtina u għax aħna narfu ngħixu dawn il-valuri. Allura fuq xi ħaġa li mhix tal-mument u tgħaddi imma li tibqa' u timla tassew il-qalbna. Jolqtok ħafna fil-kliem ta' Ġesu il-kuntrast bejn dak li qed isemmi Ġesu u dak li kultant nisimgħu aħna bħala messaġġi mhux illum biss ta' ġifieri tul is-snin kollha tal-umanità, imma jien ngħidu llum ukoll. Aħna ma tantx tisma' min jgħid ħenjin u jsemmi dawn. Anzi, kultant il-messaġġ li ningħataw huwa li inti tkun kuntent fil-ħajja meta jkollok ħafna, meta inti tistana, anke kultant meta tistana b'mezzi illeċiti. Tkun kuntent fil-ħajja hemm. Jew inkella li inti tirnexxi tagħmel suċċess fil-ħajja daqskemm inti tkun qiebes mal-oħrajn, daqskemm tgħaddi tiegħek u ma tċedix, daqskemm inti tkun aggressiv kultant mal-oħrajn u meta tfittex dak li jaqbillek anki meta jkun inġust jew mhux skont is-sewwa. Kultant dan hu l-messaġġ li nieħdu li hu f'kuntrast kbir ma' dan li qed jgħid Ġesu. Għalhekk Ġesu jfakkarna hawnhekk illi aħna is-suċċess fil-ħajja insibuh meta ngħixu dawn il-valuri tas-saltna. Hemmhekk inkunu tassew sibna xi ħaġa illi tibqa' u li hija ta' valur. U għalhekk dan huwa messaġġ sabiħ għalina l-koll għaw Ġesu qed ikellem id-dixxipli ġifieri lilna l-koll kemm aħna u jħeġġiġna biex insibu is-sabiħ fil-ħajja meta aħna nkunu fqar fl-ispirtu, meta aħna nieqfu ma' min hu mnikked, meta aħna nkunu strumenti tal-paċi, meta aħna nkunu sinċira, ikonna sinċerità tal-qalb, meta aħna nkunu ta' qalb ħelwa, meta aħna naqdu flimkien l-għaġġ għall-ġustizzja u l-ħniena, għax it-tnejn isemmihom wara xulxin Ġesu. Meta ngħixu hekk, aħna qed nagħżlu dak li hu tajjeb u dak li tassew jiswa f'ħajjitna. U meta nagħżlu s-sewwa anki meta ngħaddu minn tbatija kif isemmi Ġesu għax hu ċar Ġesu illi meta tgħix hekk se tgħaddi wkoll minn tbatija u kultant kull xorta ta' ħażen u gideb, imminti ikollok lena fil-qalb, fil-ferħ għax qed tażen dak li hu sewwa, dak illi jiswa quddiem Alla. Ejjew nitolbu llum din il-qudiesa lil Mulej nitolbuh ejna biex ngħixu il-valuri tas-saltna tiegħek. Għamel li aħna hemmhekk insibu tassew dak li jiswa fil-ħajja, dak li jagħtina lena tal-qalb il għaliex hija lena li ġejja minnek. U issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Aħna u nirriflettu llum Mulej fuq il-beatitudnijiet, il-valuri tas-saltna tiegħek jiena biex aħna ngħixuhom dejjem f'ħajjitna u nsibu hemmhekk tassew dak li jiswa fil-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għati Mulej l-għajnuna tiegħek il-morda kollha, niftakru fil-morda, fl-isptarijiet jew fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra mill-Malta għamel Mulej li jsibu l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet bħalissa biex inti tgħinhom fl-istudji tagħhom u waqt l-eżamijiet tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Talbuk mulej biex aħna nkunu dejjem strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu ħafna dawk il-pajjiżi li dibatu minħabba l-gwerra, l-vjolenza u nitolbu għal-paċi fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem narfu nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-Papa Franġisku u qed jirkupra mill-operazzjoni u li jagħtih is-saħħa l-għajnuna kollha li jeħtieġ biex ikompli jaqdik b'ġenerożità kbira fil-missjoni li fdajtlu fideh. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilli għal-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa ta' tjieba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jixqorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol Qaddesin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la taħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-drub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq
fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Saħħaħna mulej bitqarbina li għamilna biex aħna tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunitna u nimxu l-qudiem fi triq tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-rożarju għal paċi fid-dinja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infen u ġenera r-ruħ kollha wejn id-dawk li l-iktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li s-Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla.
Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru ħalna minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġeneral kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sidna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dumietna palma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġena kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sien Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missierna inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġena l-irwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġużepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dumietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrina d-dubitna ħarisna minna tal-infern, hu ġener kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-feħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saknatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dumietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu ġener kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lina dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġi Marija. Skont il-ferma tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saknatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dumietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqadsa Marija. Itlob għalina. Imqadsa Omm Alla. Itlob għalina. Imqadsa xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om ta' raġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dija marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien ta' mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex kun jisoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej għanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-taġbin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l Alla f'dalek il-libnu, fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna grazzja ħnina u koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob San għalina. Paolo Messina, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeudata Pesani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluk glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.